Matul l-aħħar sessjoni tal-Kunsill Ġenerali li nfetaħ mill-President Crissi De Bono saru diskorsi mill-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Fl-intervent tiegħu il-kandidat Peter Aġus qal li tul din il-kampanja il-kandidati qed jaħdmu biex jaraw kif l-għodda tal-Unjoni Ewropea tista' tintuża l-benefiċċju ta' kull settur fis-soċjetà Maltija. Għandna determinazzjoni taż-żonqor biex iwasslu l-vuċi tal-partit u jitfit mal-kap tagħna, Dr. Adrian Delija, u ma dawk kollha tarida tajba nħeġġukom tinaqdu magħna għax issa l-mument li nqumu biex naħdmu flimkien għall-uliedna, flimkien għall-pajjiżna. Il-kandidat Jone Borġ qal li huwa biss il-Partit Nazzjonalista dak il-partit li miegħu taf fejn qiegħed fuq l-aktar affarijiet kruċjali. Il-Partit Nazzjonalista jrid ikun partit inklusiv. Fil-Partit Nazzjonalista hemm post għal kulħadd. Il-Partit Nazzjonalista m'għandu jwarrab lil ħadd li għandu rida tajba. Flimkien irridu nkabbru l-appoġġ tagħna fis-soċjetà għaliex aħna l-aħjar partit, aħna l-aħjar għodda politika sabiex nagħmlu l-ġid fis-soċjetà. Il-kandidata Roslyn Borġ Knight semmiet l-importanza li l-Partit Nazzjonalista jkompli jsemmi l-vuċi tiegħu fl-Ewropa. Ħbieb, ejjew magħna fuq dan il-vjaġġ. Vjaġġ xejn faċli, imma vjaġġ li jista' jbiddel ix-xena f'pajjiżna. Il-kandidat Michael Brigul jorrefera għal dak li jridu n-nies, politiċi li huma dejjem preżenti man-nies u għalhekk li l-politiċi jridu jaħdmu biex l-Ewropa toffri dak kollu li hu possibbli b'mod ġust għal kulħadd. Aħna rridu li l-Ewropa tkun verament relevanti għal ħajja ta' kuljum ta' kulħadd. Aħna rridu li l-vuċijiet ta' Malta verament jinstemaw fl-Unjoni Ewropea. Irridu li dak li hu tajjeb fl-Unjoni Ewropea jinħass f'pajjiżna. Fid-diskors tiegħu il-membru parlamentari Ewropew David Casa semma kif il-ħidma tal-membri eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista kienet dejjem ħidma b'saħħitha għax il-Parlament Ewropew huwa l-Parlament tal-Maltin u l-Awċin kollha. U Malta hija intom il-kunsilliera, intom li qed isseguna fid-djarkom, intom in-negozjanti li tridu taħdmu f'level playing field, intom il-koppji żgħażagħ li tridu tibdew familja u ma taffordjawx tixxu post. Intom l-ommijiet li trabbu lill-uliedkom u tridu tkomplu l-karriri tagħkom. Intom il-pensjonanti li ssibuha diffiċli biex twasslu sal-aħħar tax-xahar. Intom il-Malta li jien naħdem għaliha. Il-membru parlamentari Ewropew Roberta Metsola deskriviet il-Partit Nazzjonalista bħala l-partit li bil-provi dejjem wera li jrid jagħmel politika sensittiva għan-nies, mibnija fuq is-sewwa u l-ġustizzja. U aħna għandna nibqgħu il-vuċi li nitkellmu miċ-ċentru konsistenza. Il-politika taċ-ċentru tagħti direzzjoni, tagħti każ lil kulħadd u jiena gburija li nemmen f'dan. Il-kandidat Michael Merċiqa qal li huwa l-Partit Nazzjonalista li jista' joħroġ lil pajjiżna mill-gwaj li daħħalna fih il-gvern ta' Joseph Muscat. Il-pajjiż għandu bżonn il-Partit Nazzjonalista. Fix-xhur li fadar irridu nagħmlu sforz possibbli biex il-kol kemm aħna nikkonvinċu li huwa biss il-Partit Nazzjonalista illi jista' jaqgħad dan il-pajjiż biex niggarantixxu futur għal pajjiżna. Il-kandidat Frank Psajla qal li l-Partit Nazzjonalista għandu jkun gburi b'dak kollu li kiseb fosthom il-fondi kbar li nġiebu mill-Unjoni Ewropea matul is-snin li għaddew. Min qalbi nappellalkom biex tqumu minn hemm, terġgħu tibdew temnu f'dal-Partit Glorjus tagħna, terġgħu ixxejru l-bandiera tal-Partit Nazzjonalista u nkunu kburin dan il-partit. Min-naħa tiegħu il-kandidat David Stellini semma li l-politiċi li jażlu l-Partit Nazzjonalista jagħmlu dan għaliex il-valuri tagħhom jaqblu ma' dawk tal-partit. U aħna għalhekk aħna familja hawnhekk għax kulħadd, kull wieħed u waħda minna għamel dawn id-deċiżjonijiet personali favur in-nies, favur il-politika. Tkellem ukoll il-membru parlamentari Ewropew Francis Zamid Demek illi spjega kif hu dejjem żamm kuntatt man-nies għax huwa b'dan il-mod kif jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet li ma jipperikolawx ir-reputazzjoni ta' Malta. U meta nsemmu l-Parlament Ewropew ippermettuli nfakkar ukoll li hemmhekk qegħdin fih kif aħna bħala Partit Nazzjonalista minna mill-bidunet fl-Unjoni Ewropea. Interventi oħra saru minn Thomas De Martino, President tal-Fera Team Start, li appella lil dawk iż-żgħażagħ li jixtiequ l-bidla f'pajjiżna jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista.
Minnaħa tiegħu Joseph Grech, President tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista qal li jekk verament irridu l-aħjar għal dan il-pajjiż, irridu naħdmu flimkien mal-Partit Nazzjonalista għax kien bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista li llum għandna pajjiż Ewropew b'opportunitajiet għalina l-koll. Tkellem il-koordinatur politiku tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono li ffoka fuq id-dokument ta' dan il-Kunsill Ġenerali li hu mimli bil-ħidma li saret fih dan il-Partit Nazzjonalista. Ħidma li turi li l-Partit Nazzjonalista għadu miex il-qudiem u lest biex jerġa' jirbaħ u jmexxi l-pajjiż. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media Link Pier Portelli tkellem dwar il-ħidma tul din l-aħħar sena li se tilħaq il-qofol tagħha bit-tnedija ta' platform interattiv Net on Demand. Din l-aħħar sessjoni fetħet b'intervent mill-Koordinatriċi tal-Kunsill Ġenerali Amanda Abela li rrappurtat dak kollu li kien diskuss waqt il-workshops marbuta mal-Kunsill Ġenerali.